Il-Qorti Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem fi Strasburgu ħadet deċiżjoni oħra fil-konfront tal-Gvern Malti fejn ordnat biex l-Istat iħallas kumpens ta' 140,000 euro fuq 3 każijiet separati relatati ma' kirjiet. Fil-kawżi kollha l-Qorti osservat li fil-waqt li sabet ksur ta' drittijiet u ta' kumpens, il-Qorti Kostituzzjonali Maltija m'offriġ biżejjed lis-sidien involuti. Il-każijiet kienu jikkonċernaw proprjetajiet f'San Ġiljan, f'Taslima u f'Ħanżebbuġ fejn is-sidien ġew affettwati minn deċiżjoni li laqtet lilhom biss. Dan ġara wara emendi li saru bil-liġi tal-kera tal-1979. Il-Gvern Malti ġie mċanfar kemm il-darba tal-li kisel il-Konvenzjoni Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem permezz tal-liġijiet l-antiki tal-kera. Fl-ewwel każ il-familja Pace li kellha proprjetà fi Triq Wilġa sofrit inġustizzja fl-1980. Il-Qorti Ewropea laqet l-argumenti tagħhom kontra l-20,000 euro mogħtija mill-qorati Maltin, kif ukoll il-fatt li ma kien hemm l-ebda ordni biex il-kerrejja jiġu skumbrati. Il-kumpens infatti ġie miżjud għal 75,000 euro u 1,100 euro biex jikkumpensaw l-ispejjeż. Fit-tieni każ tagħha l-Qorti Ewropea kkunsidrat rikors ippreżentat mill-familja Grima fuq proprjetà fit-triq il-Knisja f'Ħanżebbuġ li għaliha kienu tirċivu biss 212 euro fis-sena bażi tal-valur tas-suq fl-1914. Il-Qorti Maltija kienet tat lis-sidien 35,000 euro f'kumpens, iżda dan tnaqqas għal 15,000 euro fl-appell. Fit-tielet u l-aħħar kawża ppreżentata mill-familja Tard fuq proprjetà fit-triq Ġużellu l-Mercer f'Taslima, il-Qorti Ewropea laqet l-argumenti li d-dispożizzjoni tal-liġi tal-kera tal-1979 taw il-kerejja dritt li jżommu l-pussess tal-fond b'kirja u imponit fuqhom din id-deċiżjoni għal żmien indeterminat mingħajr fir-realtà ma riflettit kera ġusta u adekwata. Il-Qorti Ewropea sabet il-rimedju ma ndirizzax b'mod effettiv il-ksur u rdupjat il-kumpens oriġinali għal 40,000 euro brabta ma' serq intenzjonat u 5,000 euro oħra brabta ma' serq mhux intenzjonat. L-avukati Michael Camilleri, Edward De Bono u Karl Mikallef irrappreżentaw li 3 applikanti fil-waqt li l-avukat tal-Istat Chris Soler der għal-Gvern Malti.